Fil-Belt Valletta s-Sibt filgħodu saret il-protesta favur l-ambjent. Il-protesta saret minn 12 laqda ambjentali fosthom din l-Art Ħelwa, flimkien l-Ambjent Aħjar, BirdLife, Ramblers u Moviment Graffiti li kollha kellhom messaġġ ewlieni dak li nibżgħu għall-ambjent naturali tagħna. Il-mixja bdiet minn bib il-Belt u spiċċat quddiem il-qorti fejn diversi ambjentalisti u kelliema għamlu d-diskorsi tagħhom. Estrid Vella minn flimkien l-Ambjent Aħjar kritikat lill klassi politika u qalet li hawn numru ta' postijiet battala f'Malta. Hija saħqet li l-progress li jrid isir għandu jkun wieħed responsabbli. Progress ta' veru, irridu progress pożittiv għal-restawr tal-bini, għal-redevelopment, hemm ħafna xogħol xi jsir, xogħol ta' żvilupp iva imma żvilupp pożittiv għal saħħitna u għal saħħet u Dwar il-proġett tal-Mistra, Simon Mizzi fisem din l-Art Ħelwa iddeskrivit il-proġett bħala monstru. Hija żidet tgħid li l-proġett tal-Mistra huwa ħlejqa tal-gvern preċedenti. Simon Mizzi akkużat lill politiċi li ma japprezzawx il-kampanja u żidet tgħid li se nispiċċaw li l-wirt li se nħallu lit-tfal tagħna huma gaġaġ tas-siment. Il-professur Edward Mallija qal li minn studji rriżulta li r-rata ta' tniġġis tal-arja f'pajjiżna hija għolja. Tabib Stanley Farrugia Randon qal li kemm ilu fil-professjoni medika għaddaqs illum il-ġurnata mara każijiet ta' mard fin-nies, mod partikolari dawk li jbatu bl-ażma.